It-tmien uffiċjali li hemm bħalissa fit-taqsima tal-infurzar tal-MEPA se jsiru 16 mill-bidu tas-sena d-dieħla. Il-MEPA se tkun qed tirdoppja n-numru ta' nies tagħha iffukati direttament fuq il-ġlieda kontra l-illegalitajiet. Il-kap eżekuttiv tal-awtorità, Johan Buttigieg, qal li pari passu ma' dan qed titfassal strateġija biex l-illegalitajiet jiġu indirizzati u ma jibqgħux jiġu tollerati. Ta' istruzzjonijiet lid-direttur tal-ambjent fejn għatlu rridu nagħmlu strateġija biex nattakkaw attwalment dak li huwa żvilupp illegali li huwa fl-ODZ. U l-istrateġija se tkun, nista' ngħidha pubblikament, li ħankunu qegħdin nattakkaw dak li huma sites li qegħdin f'level 1 u Class A archaeological sites, dawk li qed jagħmlu ħsara ambjentali immedjata u dawk li b'xi mod jistgħu jkunu tidejqu il-ġirien jew l-amenities tal-ġirien. Dwar l-azzjoni li ttieħdet fil-konfront tal-impriża Polidano Brothers il-ġimgħa l-oħra, is-Sur Buttigieg qal li l-MEPA ħadet azzjoni mill-ewwel wara li waslula ritratti tal-istrutturi illegali mingħand in-nies. Jiena ġejt informat it-tnejn dawn ir-ritratti fejn Sur Polidano kif fetaħ art oħra tal-fuq minn 20,000 metru kwadru ieħor. Imma żvilupp ta' din l-entità ta' dan il-kobor. Il-MEPA kellha fejn tistenna dawn ir-ritratti m'għandix nies on the ground li jistgħu jinformawha bl-illegalità. Ħanajlek, nies on the ground kull manna 8 li jieħdu ħsieb l-ODZ. Mill-ewwel ta' Jannar ħankunu qegħdin nibbifjaw għal 16 ruħ. Ġifieri ħankunu qegħdin nirdoppjaw is-sorveljanza. Fuq din l-erja partikolari ħadd mar-rapport tal-NGOs ta' nies. Min-naħa tagħha l-koordinatriċi tal-Għaqda Ambjentali fl-imkien għall-Ambjent Aħjar, Astrid Vella, staqsit għaliex fis-snin li għaddew l-att ta' uffiċjali tal-MEPA responsabbli mill-infurzar inżamm żgħir. Staqsit jekk dan sarx biex l-iżviluppaturi jkunu jistgħu jiżgiċċaw mill-arbil tal-infurzar. Hija qalet li dak li qed tagħmel il-MEPA bħalissa għalkemm huwa tajjeb huwa ftit wisq tard wisq. Nirrapportaw fuq dal-estate minix qed ngħidlek fuq dir-rokna ta' dil-estate ta' Monte Cristo, imma ilna aħna u ħaddieħor naf fatt ilna nirrapportaw fuq dal-estate is-snin u xejn ma sar. Issa qed isir, imma Dan lilkom hemm kontenti. Skużani, too little too late. Astrid Vella appellat lil kull min għandu għal-qalbu saħtu biex jattendi għal marċ favur ħarsien akbar tal-ambjent illi se jsir is-sibt filgħodu l-belt bis-sem ta' għadd ta' qdiet tal-ambjentalisti. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-MEPA qal li l-awtorità ma tiddejjaqx bi protesti bħal dawn għaliex hija impenjata li taħdem jitfit mal-aqdiet mhux governattivi kollha. L-NGOs huma għalina il-watchdogs, huma n-nies li hemm barra l-assiesa tal-ambjent, irridu naħdmu id fit magħhom u fejn iva hemm bżonn u nistgħu nirranġaw proġetti. Yes, let's do it.